Fl-aħħar xhur l-Enemalta għamlet xogħol ta' rinforzar fuq 82 km ta' cables b'investiment multimiljonarju dan ferm aktar mis-70 km ta' kemm kien wiegħed il-Gvern is-sena l-oħra. Dan intqal f'aġġornament lill-midja mill-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli u ċ-Chairman Eżekuttiv tal-Enemalta Rajin Fava fl-uffiċini tal-Enemalta fil-Marsa is-Sibt wara nofsinhar. B'dawn ix-xogħlijiet saru fiż-żoni li kienu l-aktar affettwati miqtuħ ta' dawl f'dan iż-żmien is-sena l-oħra. Il-Ministru Mirjam Dalli sostniet li dan l-investiment fid-distribuzzjoni tal-elettriku huwa wieħed mingħajr preċedent. Ġie spjegat li l-ġimgħa żviluppaw ħsarat fl-inħawi ta' San Ġiljan u l-Gżira u San Lawrenz, Kerċem u l-Arb f'Għawdex. Intqal li f'numru kbir fejn kien hemm tuħ ta' dawl fl-aħħar jiem, il-provista mhux qed iddum ħafna biex terġa' tiġi. Intqal li f'każijiet fejn ikun hemm ħsarat li jdumu sigħat biex jissowwew u fejn jippermetti qed jitqabbad generator. F'dan l-aġġornament lill-ġurnalisti intqal li lan tal-Enemalta huwa li l-provista tad-dawl terġa' tiġi lura għan-normal fl-iqsar żmien possibbli. Iċ-Chairman tal-Korporazzjoni Enemalta Rajin Fava sostna l-ħsarat li ġraw fl-aħħar jiem mhumiex f'dawk li sar ix-xogħlijiet fuqhom fl-ewwel fażi ta' dan il-proġett massiġġ, iżda se jsir xogħol fuqhom fit-tieni fażi. Min-naħa tagħha il-Ministru Mirjam Dalli tenniet li sena l-oħra il-Gvern wiegħed li se jirdoppja x-xogħlijiet sabiex isiru dawn ix-xogħlijiet. Dan ix-xogħol se jibqa' għaddej b'dan ir-ritmu maġġel. Dwar is-sħana qawwija tal-aħħar jiem u t-temperatura li qed titla' minn jum għal ieħor, iċ-Chairman tal-Enemalta qal li kien hemm żied ta' madwar 25 u 30 megawatt meta mqabbel mal-ġimgħa l-oħra. Sanittant waqt intervent li għamlet fuq il-programm Għandi xi ngħid fuq Radio Knisja ippreżentat minn Andrew Azzopardi, il-Ministru Mirjam Dalli semmiet li bħalissa qed ikompli dan l-investiment massiġġ bid-distribuzzjoni tal-elettriku fosthom xogħlijiet bejn il-Marsa, is-Siġġiewi u Ħażebbuġ. Dan filwaqt li fi żmien li ġej se jibda x-xogħol fl-inħawi ta' San Pawl il-Baħar u Buġibba, Ħattart, Ħalqormi u Taslima u San Ġiljan. Qegħdin nagħmlu pjanijiet biex insaħħu d-distribuzzjoni lejn Għawdex. Għaddej xogħol pereżempju fuq numru ta' distribution centers ġodda li se jsiru. Ħarġu tenders ġodda l-distribution center fin-Naxxar, is-Siġġiewi, qed jitkabbar id-distribution center ta' Buġibba bħalissa. B'dawn ix-xogħlijiet qed isiru b'kollaborazzjoni bil-ħaddiema tal-Enemalta flimkien mal-entitajiet tal-Gvern Transport Malta u Infrastructure Malta. Intant il-Ministru Mirjam Dalli waqt dan l-istess programm spjegat kif pajjiżna m'għandux problema fil-provista imma fid-distribuzzjoni, distinzjoni li mhux kapaċi jagħmel il-kap tal-Oppożizzjoni. Il-bieraħ, u mhux għax ma rridx inkun politika tal-lum, imma nara l-kap tal-Oppożizzjoni iħawwat is-sistema tal-provvista u d-distribuzzjoni. Issa jiena nifhem li n-nies forsi jħawdu l-provvista u d-distribuzzjoni, mill-kap tal-Oppożizzjoni ma nistennijiex għax dejjed li ħajħroġ bis-soluzzjonijiet. Ma tistax toħroġ bis-soluzzjonijiet jekk qas tara fid-differenza bejn provvista u distribuzzjoni.